Fl-ewwel ċentenarju mit-twaqqif tiegħu il-Partit Laburista kien moni b'nies li sejsu ħidmiethom fuq l-għaqda u għarfu illi l-aħna huwa akbar mill-jiena. Kliem il-Prim Ministru u d-disa' mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela fil-jum li jfakkar il-100 sena mit-twaqqif tal-Partit Laburista. F'messaġġ irrekordjat li xandar fuq One, Robert Abela fakkar fil-kisbiet tal-Partit Laburista li kienu kollha xprunati minn prinċipji soċjali. Inħossni kburi ħafna iżda u koll imċekken li fil-100 sena mit-twaqqif tal-Partit Laburista ninsab fit-tmexxija tiegħu. L-istorja tagħna, l-istorja ta' dan il-moviment, hija msejsa fuq kisbiet kbar li waslu għal bidla pożittiva fil-livell tal-għajxien u fil-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema u l-familji tagħhom. Robert Abela qal li kull darba li l-poplu tal-fiduċja lil Partit Laburista biex imexxi l-pajjiż dejjem wettaq riformi soċjali kbar u ħadem għat-tisjieħ tad-demokrazija ta' pajjiżna. Qal li anke meta kien fl-oppożizzjoni il-Partit Laburista ma ssupervjax. Baqa' jkun sors ta' ispirazzjoni u idejat ġodda u ħadem biex isaħħaħ isem pajjiżna. Ninsab konvint li l-Partit Laburista baqa' rilevanti wara tant snin. U llum jinsab fit-tmexxija ta' pajjiżna għax kien maqut u kellu nies fih danu li kienu għaċċana l-bidla. Qatt ma straħu fuq il-kisbiet tal-imoddi, ħolmu dwar Malta ġdida u moderna. Malta li tissielet għal ġustizzja soċjali u għad drittijiet ċivili anka f'mumenti fejn il-forzi kollha fil-pajjiż ħarġu għat-tabla ħabel kontrih. Fil-waqt li jelenka l-kisbiet il-mexxej Laburista qal li ma nistgħux nintilfu biss fin-nostalġija u tkellem dwar it-triq il qudiem biex dan il-moviment jibqa' l-akbar forza politika u ta' bidla f'pajjiżna. Nistqar li l-vjaġġ ta' dan il-moviment kellu tluħ u l-inżul tiegħu. U kien hemm ċirkostanzi fejn iva naqas u seta' ġi xaħjar. Iżda dan il-moviment huwa moni b'nies li għarfu s-sinjali ta' żminijiet. Għarfu li l-aħna huwa akbar mill-jiena. Karatteristiċi ewlenin tagħna bħala moviment maqut. Robert Abela qal li l-valuri tal-ġustizzja soċjali żammew lil dan il-partit maqut u minnu sawret politika li tilħaq l-ambizzjonijiet ta' kull persuna fis-soċjetà. Qal li l-moviment li jmexxi fadallu ħafna xogħol xi jwettaq fost l-oħrajn biex jindirizza dbatijiet ta' min huwa mċaħħad mill-aktar affarijiet bażiċi tal-ħajja. Se nibqgħu nibnu l-politika tagħna fuq il-prinċipji tal-ugwaljanza, il-ġustizzja soċjali, il-mobilità soċjali u l-għaqda nazzjonali. Dawn kienu l-prinċipji li mexxewna fit-triq it-tajba f'dawn l-aħħar 100 sena u daw se jkunu l-prinċipji li se jibqgħu jmexxuna il-qudiem fis-snin li ġejjin.